Ir-rappreżentant Malti fil-Palestina Franklin Aquilina it-tlieta filgħaxija kellu jsib kien fix-shelter f'Ġerusalemm minħabba l-missili li ġew sparati lejn Iżrael mill-Iran. OneNews tkellem b'mod virtwali ma' Aquilina dwar is-sitwazzjoni ta' bħalissa fl-Art Imqazza. Jiddeskrivi dawn il-mumenti bħala inkwetanti ferm. Huwa mument illi sfortunatament minkejja l-appelli tal-komunità internazzjonali aħna bħala Malta fuq quddiem fil-Kunsill tas-Sigurtà appellajna biex ikun hemm deeskalazzjoni waqfim mill-ġlied immedjat. Iżda sfortunatament rajna eskalazzjoni fl-aħħar ġimgħat ġranet u sigħat illi waslet għall-attakk tal-Iran il-bieraħ li aħna bħala Malta kkundannajna. Kienu ħinijiet ovvjament mhu pjaċevoli xejn. Jidħlu l-allarm ovvjament u tisma' dawk l-isplużjonijiet u tara l-missili għaddejjin. Ovvjament min-naħa tiegħi fuq bażi personali ovvjament jiena ħadd kien fix-shelter li konna apposta. Aquilina tenna kif dawn il-momenti huma partikolarment tal-biża' għall-Palestinjani. Ovvjament in-naħa jekk issemmi l-Art Imqazza n-naħa tal-Palestina, n-naħa tal-Xatt tal-Punent m'għandhomx shelters, allura nista' nimmaġina il-biża' li ħassew. Sfortunatament kien hemm bniedem Palestinjan illi intlaqat minn biċċa missila li ġiet imwaqqa. U sfortunatament miet fil-post, din hija ovvjament traġedja, kull ħajja hija ugwali, kull ħajja li tintelef hija traġedja. Nittamaw illi xeni bħalma rajna l-bieraħ li kienu ripetuti, aħna rajnihom ukoll fl-14 ta' April li għadda. Ġifieri għalkemm forsi mhux b'daqshekk numri kbar, imma rajnihom f'April li għadda l-istess attakk ieħor tal-Iran. Nittamaw li ma nerġgħux naraw bħalhom la aħna u lanqas ħadd fid-dinja. Nibqgħu nappellaw ninaqgħad anke mal-appell tal-Deputat Prim Ministru l-Onorevoli Dr. Ian Borch u tal-Ministeru biex kemm jista' jkun hemm deeskalazzjoni u waqfien mill-ġlied kemm f'Gaza, kemm fil-Lebanon u biex l-eskalazzjoni ma tkomplix. Il-konflitt jiġkien kemm jista' jkun sakemm insibu soluzzjoni paċifika. U appella biex xeni bħalma ġraw fl-aħħar sigħat ma jerġgħux jirrepetu ruhom imkien fid-dinja. Mill-ġdid ingħaqad mal-messaġġ tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Ewropej Ian Borch biex kemm jista' jkun ikun hemm waqfien mill-ġlied kemm f'Gaza kif ukoll fil-Libanu. It-tlieta bil-lejl id-dinja setgħet tara b'mod dirett lill-Iran jispara mijiet ta' missili lejn Iżrael li l-biċċa l-kbira tagħhom ġew interċettati u sploduti fis-sema. Il-medja internazzjonali l-erba' rrapportat bi prominenza li l-militar Iżraeljan u l-Hezbollah bdew ukoll il-ġlied fuq l-art fil-Libanu jum wara li l-Istat Ludi invada il-pajjiż ġar. Aktar qabel il-Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu qal li l-Iran se jpattija bil-qares wara li spara lihom mal-180 missila.